L-ebda każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna 24 siegħa wara li ġiet fi tmiema l-emerġenza medika u nfetħu mill-ġdid il-portijiet u l-ajruport Malti. Dan ifisser illi ssoktaw mill-ġdid il-vjaġġi fost oħrajn bil-katamaran minn u lejn Sqallija u bdew jaslu l-ewwel persuni minn barra l-pajjiż. Fl-ewwel ġurnata minn mindu ssoktaw it-titjiriet il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta wettqet ukoll l-ewwel vjaġġ tagħha lejn l-Indja, ir-raba' l-aktar pajjiż fid-dinja fejn ġew irrapportati każijiet ta' coronavirus, aktar minn 600,000 illi 1,700 minnhom irriżultaw fl-aħħar 24 siegħa. Bħalissa total ta' każi pożittivi għal COVID-19 f'pajjiżna jinsab fil-livell ta' 671 fil-waqt li total ta' dawk li rkupraw u ta' 649 bżieda ta' 2 oħra fl-aħħar 24 siegħa. B'hekk il-każi attivi niżlu għal 13. Sissa kien hemm 405 każ pożittiv illi kienu rġiel fil-waqt li 266 kienu nisa. Fil-waqt li l-pandemija f'pajjiżna preżentament tinsab taħt kontroll, esperti mediċi flimkien ma' Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika immexxija mill-Professur Charmaine Gauci xorta waħda qed iwissu li l-virus għadu qed jiċċirkola kemm fil-Gżejjer Maltin kif ukoll barra minn xtutna. Dan fil-waqt li jingħad li l-attenzjoni trid tibqa' waħda massima sakemm ikun hemm vaċċin disponibbli. Anke fid-dawl li l-ajruport ser jiftaħ il-bibien beraħ għat-turisti fil-15 ta' Lulju illi ġej. Għaldaqstant, xorta waħda l-pubbliku qed jiġi rrakkomandat sabiex fejn jista' jżomm id-distanza soċjali f'postijiet pubbliċi li jintlibsu l-maskri protettivi jew visors kif ukoll l-iġiene u l-ħasil tal-idejn għandhom jibqgħu jiġu segwiti.